Is-Substance Misuse Outpatients Unit SMOU jew kif aktar magħruf bħala detox fl-ebda festa u fl-ebda żmien tas-sena ma jagħlaq. Dan għax il-ħtieġa li s-servizz essenzjali u l-kura lil dawk li għandhom xi tip ta' vizzju ta' droga jew saħansitra dawk tal-lob tal-azzart, il-pornografija u oħrajn jibqgħu jingħataw. One News tkellem ma' Dr. Gianluca Bezzina, tabib f'din it-taqsima tal-kura tas-saħħa f'pajjiżna li stqar li dawn iż-żminijiet festivi huma partikolari għax magħhom l-emozzjonijiet se jimmultiplikaw. Tenna li jekk persuna tkun kuntent bħalissa tkun kuntent iktar u l-istess bil-maqlub jekk tkun imdejqa se tħossha iżjed għar meta tara lil kulħadd kuntent. Dr. Bezzina għaraf l-importanza li f'dan iż-żmien l-istaff kollu tad-detox ikun hemm lest biex jagħmel l-almu tiegħu ħalli jgħin lil min jeħtieġ l-appoġġ. Stqar li ta' kuljum madwar 450 pazjenti morru għal metadone u dawn ma jiqfux fi żmien il-festi. Biex jippruvaw iferħu anke lil pazjenti din is-sena tingħata borża ċikkullatini fejn ħafna drabi dawn jammettu li dak ikun l-ewwel rigal li jkunu qalaw f'dawn iż-żminijiet. Dr. Bezzina semma wkoll kif minn barra l-problema tal-eroina dan l-aħħar qed jaraw żieda fil-każi ta' abbuż mill-kokaina u l-alkoħol. Hawnhekk m'għandniex naraw metadone biss, imma naraw qed iżdied ħafna l-problema ta' kokaina u ta' alkohol ukoll, illi ovvjament fi żmien il-miliet l-alkohol il-problemi bih iżidu xi ftit iktar. Allura f'dan iż-żmien ukoll nibqgħu naraw dawn it-tip ta' klijenti. Apparti hekk din it-taqsima tgħin ukoll persuni li għandhom problemi bl-imġiba tagħhom, inkluż b'vizzi tal-lob tal-azzard fost oħrajn. Hawnhekk nafu bħala Substance Misuse Outpatients Unit. Illum m'għadux Substance Misuse biss, imma hemm dawk ngħidulhom behavioral addictions, jiġifieri il-gambling u l-gaming huma żewġ addictions illi qed iżidu ħafna. Ukoll fi żmien il-miliet speċjalment gambling tajjeb huwa wieħed illi jibda jżid xi ftit jew wisq. Again il-problemi ta' solitudni, iktar ħin fuq idejhom ċerta nies. Dan is-servizz ta' setqa u walk-in fejn m'hemmx bżonn riferta tat-tabib u min irid jista' jmur l-uffiċċju f'Santa Venera ftit l-isfel minn dar San Giuseppe fejn persuni jiġu mitkellma minn social worker minnu fih. Dan is-servizz mhux biss offrut lill-pazjenti imma anke lil qrabathom. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jċempel fuq in-numru 2388 5110 jew il-helpline 179 li jopera kull ħin tal-ġurnata.